L-esplużjoni seħħet hawn fil-garaxx ta' Paolo Camilleri. Ftit il-bogħod minn fejn seħħet l-esplużjoni jinstabu żewġ garaxxijiet oħra b'materjal splussiv. Propju hawn. Mill-ewwel indikazzjoni jidher li d-dar ta' Paolo Camilleri kienet tintuża bħala workshop fejn jiġi manifatturat in-nar. Iż-żewġ garaxxijiet l-oħra, dan il-garaxx kien jintuża bħala maħżen. Fih kien jinżamm il-lob tan-nar maħdum. Dan il-garaxx ieħor bħala kamra tal-pressa. Wara traċedja minn dawn il-garaxxijiet jinħarġu trakku nofs mimlija splussivi u materjal relatat mal-lob tan-nar. Jekk tara din it-triq minn fuq, tinduna li l-pożizzjonijiet tal-garaxxijiet huma simili għal kif imqasma fabbrika tan-nar.